L-Aġenzija Nazzjonali tal-Litteriżmu taħdem qatih sabiex iġġib għall-aħjar il-qagħda tal-Malti fost l-oħrajn b'sessjonijiet speċjali għat-trabi u l-ġenituri tagħhom. It-tim tal-Sinna tkellem ma' Maruska Farrugia, waħda mill-animaturi fi ħdan din l-inizjattiva. Din l-inizjattiva bażikament huma laqgħa tal dawk il-ġenituri li ser isiru ġenituri qegħdin jistennew it-tarbija fejn fihom aħna bħala Aġenzija Nazzjonali tal-Litteriżmu ngħinuhom biex jiżviluppaw il-ħiliet litterarji tat-trabi li ser ikollhom. Aħna ninfasizzaw ħafna biex it-tarbija li qiegħda fil-ġuf il-ġenituri jikkomunikaw magħha u mbagħad aktar il-qudiem ngħinuhom ukoll kif huma ser jaqraw lit-trabi tagħhom u jiżviluppaw il-lingwa mat-trabi tagħhom. Ngħinuhom ukoll x'tip ta' kotba għandhom jużaw fil-fażi differenti lit-trabi għaddu minnha u ngħidulhom ukoll kif huma bħala ġenituri jistgħu iħadnu litteriżmu tajjeb lit-trabi tagħhom. Paletajiet nibdew minn 0 sa 3 snin. L-inizjattiva jisima Inrawm u Trabi tagħna jaqraw, issir kemm bil-Malti u kemm bl-Ingliż, issir ġewwa l-Isptar Mater Dei fis-sezzjoni tal-Parent Craft u saret darba wkoll ġewwa l-Isptar Ġenerali ta' Għawdex. Bħala għodda u riżorsi aħna nurhom filmati dwar kif wieħed jista' jgħin lilu nnifsu jikkomunika mat-tarbija u juża l-kotba mat-tarbija kif ukoll l-iktar ħaġa importanti bażika nurhom il-kotba differenti li wieħed jista' juża mat-trabi tiegħu. Nibdew mill-fażi ta' meta jkun użar nurhom kotba li huma iktar sensorjali fejn it-trabi ħa nistimulawhom il-moħħ aktar, kif ukoll aktar ma jgħaddi żmien nurhom kotba li jkunu adattati għat-tfal. Bażikament l-iktar li nużaw huma l-kotba. Bħala riżors oħra wkoll qabel jitilqu lill-ġenituri intuhom basket fejn fih intuhom kotba kemm bil-Malti kemm bl-Ingliż, għandna sidieb ta' qabiliet Maltin illi x'aħna ninfasizzaw ħafna l-itfal nesponuhom għal ta' qabiliet Maltin ukoll u għanijiet Maltin intuhom ukoll ktieb dwar il-politika nazzjonali dwar il-lingwa intuhom ukoll diversi riżorsi li t-tfal adapitata ser jużaw meta huma jidħlu l-iskola bħal alfabet bil-Malti, għandna xi poeżiji, kotba wkoll bl-affarijiet dwar il-lingwa Maltija li huma jistgħu jużaw adapitata l-iskola. Ħassejna l-bżonn li nagħmlu infakru qisna t-taqbiliet li kienu jsiru fil-passat għaliex nemmnu illi huma taqbiliet li huwa sbieħ li t-tfal ikunu jafuhom. U apparti t-taqbiliet li forse qabel kienu jintużaw permezz tal-għalliema l-Aġenzija ltaqgħet mal-għalliema u żviluppaw ukoll taqbiliet ġodda, ġifieri m'għandniex il-qodma biss għandna l-ġodda wkoll. Għat-taqbiliet li huma antiki għandna dan il-ktieb ukoll produċejna dan il-ktieb li jismu taqbiliet Maltin fejn fih wieħed jista' jsib taqbiliet li kienu jitkantaw qabel u li jħassra li dawn jintesew għalhekk insostnu l-fatt li huwa importanti li nużaw it-taqbiliet Maltin. Għandna eżempju għamel xi ta' għamel, għandna Dawra Durella li hija naħseb l-iktar waħda famuża. Aħna bħala pajjiż li llum huwa pajjiż fejn m'hux Maltin biss, hawn ħafna bil-lingwiżmu u ħafna barranin nemmnu li aħna bħala pajjiż għandna nogħżu wkoll il-lingwa tagħna. Allura ninfasizzaw ħafna illi t-tfal tagħna għandhom ikunu jafu sew l-ewwel qabel kollox il-lingwa nattiva tagħhom. Allura ninfasizzaw illi tant huma esposti għal-lingwa barranija għaliex m'għandniex ninfasizzaw u nsaħħu wkoll il-lingwa tagħna li hija lingwa unika ma jitkellem ħadd fid-dinja u għandna nkunu kburin biha. B'hekk ninfasizzaw ħafna li ma ninsewx dak li qabel fil-passat kien isir biex inkomplu nsaħħu mal-ġenerazzjoni li jmiss. Il-Sinna jixtieq jirringrazzja lill-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsin Malti, lid-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti l-Università u lill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litteriżmu.